24 ta' Lulju, Beata Marija Mercedes Pratt, Verġni u Martri, għexet bejn l-1880 u l-1936. Mercedes Pratt wildet f'Barcellona fis-6 ta' Marzu. L-għada hija ġiet mamda. Għamlet l-ewwel tqarrina tagħha fit-30 ta' Ġunju tas-sena 1890. Minn xkunita Mercedes ingħatat kompletament lil Alla. Ma kienitx tgħaddi ġurnata li hija ma tersaqx biex tirċievi l-Ewkaristija. Kellha mħabba kbira għal proxmu u għamlet dak li setet biex tnibbed din il-kwalità ta' mħabba f'ħadd ieħor. Meta kienet l-iskola kienet magħrufa għat-tjubija tagħha u għad-dedikazzjoni tagħha għall-istudju. Kienet eċċellenti fil-ħjata u fit-tpinġija għaliex kienet imżejna b'talent tal-arti. Fl-1904 hija ingħaqdet mas-Soċjetà ta' Santa Teresa ta' Ġesù f'Tortosa u bdiet in-novizzjat tagħha. Hija għamlet l-ewwel professjoni tagħha fl-1907. Fl-1920 Suor Mercedes intbagħtet il-Mother House Barcellona. Kien hemm taqlib sħiħ. Il-gvern kien antikattoliku u ma kellu l-ebda simpatija lejn il-Knisja. Minn hawn beda il-martirju għal Suor Mercedes. Fit-19 ta' Lulju tas-sena 1936 il-komunità kellha tħalli l-iskejjel tagħha u taħrab. Hija kienet waħda mill-reliġjużi li fit-23 ta' Lulju ġiet arrestata u xkubettata għaliex kienet soru. Hija mietet filgħodu kmieni nhar l-24 ta' Lulju tas-sena 1936. Ġiet ibbeatifikata mill-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II fid-29 ta' April tas-sena 1990. Aktar dettalji. Il-Beata Marija Mercedes Pratt kienet reliġjuża skont il-qalb ta' Alla, sinċira u dejjem prudenti fi kliema, kalma, ġentili, ta' tiba kbira għal kulħadd, iżda ta' karattru sod. Hija tħarġet bżelu u dedikazzjoni fl-appostolat tat-tagħlim f'diversi skejjel. Il-ħajja reliġjuża tagħha kienet immarkata minn sempliċità qawwija u għotja sħiħa ta' mħabba lejn Alla u lejn l-aħwa. Alla kien il-maħbub tagħha u l-imħabba tagħha għalih komplit dejjem tikber, sal-punt li kienet lesta li tagħti ħajjitha għal Alla. L-ewwel jiem tal-Gwerra Spanjola għamlu minnha waħda mill-ewwel vittmi tal-gwerra. Ġiet arrestata mill-militanti flimkien ma' soru oħra tal-komunità u wara ġranet ta' tortura morali ġiet fuċillata ma' priġunier reliġjużi oħra. Mietet wara agonija twila li matula ħafret lill-eżekuturi tagħha fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Imma minn fejn ġabet il-qawwa biex taħfer u tibqa' fidila lejn Kristu anki sal-martirju? Il-Papa Franġisku f'qudiesa tal-kanonizzazzjoni għal grupp ta' tmimmit qaddis martri fit-12 ta' Mejju tas-sena 2013 jgħid hekk: Il-kelma ta' Alla li stednitna għal fedeltà lejn Kristu anki sal-martirju tfakkarna mill-ġdid fl-urġenza u fis-sbuħija li nwasslu l-Kristu u l-Evanġelju tiegħu lil kulħadd u tkellimna dwar ix-xhieda tal-imħabba li mingħajrha kemm il-martirju kif ukoll il-missjoni jitilfu kull toma nisranija. L-Atti tal-Apostli meta jkellmuna mid-Djaknu Stifnu l-ewwel martri jinsistu itennulna li hu kien bniedem mimli bl-Ispirtu Santu. Xi jfisser dan? Ifisser li huwa kien mimli bl-imħabba t'Alla li l-persuna kollha tiegħu, il-ħajja tiegħu kienu mogħtija ir-ruħ mill-Ispirtu ta' Kristu imqajjem mill-imwiet.
b'mod li hu seta' jimxi wara Ġesu bil-fedeltà sħiħa sal-għotja tiegħu innifsu. Imma il-martri fejn sabu l-qawwa biex jibqgħu fidili? Żgur fil-fidi li tara lil hemm mill-limiti tal-ħarsa tagħna bħala bnedmin. Lil hemm minn tmiem il-ħajja f'din l-art li tenna nikkontemplaw is-smewit miftuħa kif itenni San Stefnu u lil Kristu ħaj fuq il-lemin tal-missier. Eżiż ħbieb tiegħi, nozzu dil-fidi li rċevejna u li hija l-vera teżżor, inċeddu l-fedeltà tagħna għal mulej anke għal pitfixkil u meta nsibu ruħna mhux mifhuma, Alla ma jonqosna qatt fil-qawwa u s-serenità. Filwaqt li nagħtu qima lill-martri, nitolbu l-Alla li jagħti l-qawwa lil tant insara li f'tant pajjiżi fid-dinja illum ukoll qed isofru vjolenza. Nitolbuh ukoll jagħtihom il-kuraġġ tal-fedeltà u li jwieġbu il-ħażin bit-tajjeb. It-tieni ħsieb nistgħu neħduh mill-kelmiet ta' Ġesu li mill-Evanġelju nitolbu għal dawk li qed jemmnu bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-kol ħaġa waħda. Kif inti fija missier u jiena fik ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda. Ġwanni kapitlu 17 vers 20. Ejjew inkunu ġenerużi ma' Alla, ma ngħixux il-fidi waħedna bħalli kieku kien possibbli tgħix il-fidi għalik waħdek, imma ngħadduha lill-oħrajn, ngħaddu l-ferħ tal-Evanġelju bil-kelma u bix-xhieda tal-ħajja f'kull ambjent li fih inkunu ninsabu, f'kull post li fih ngħixu inwasslu ir-raġġi ta' dil-ħajja tal-Evanġelju. Hija tallimna naraw il-wiċċ ta' Kristu li jidher jirrifletti fl-ieħor jew l-oħra, li nirbħu l-indifferenza u l-individwaliżmu li jerru il-komunitajiet insara u jerru l-qlubna. Hija tallimna wkoll nilqgħu lil kulħadd mingħajr preġudizzi, mingħajr diskriminazzjoni, mingħajr domandi għal xejn b'imħabba sinċira, filwaqt li nagħtu l-aħjar tagħna nfusna u fuq kollox naqsmu magħhom dak li għandna l-aktar prezzjuż, li mhuwiex il-ħidmiet tagħna jew l-organizzazzjonijiet tagħna le, dak li għandna bħala l-aktar li jiswa huwa Kristu u l-Evanġelju tiegħu. Fl-aħħar nett it-tielet ħsieb. Fl-Evanġelju Ġesu jitlob lill-missier b'dawn il-kelmiet: Jien għarrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li biha ħabbejtni tkun fihom u jien fihom. Ġwanni kapitlu 17 vers 26. Il-fedeltà sal-mewt tal-martri u x-xandir tal-Evanġelju lil kulħadd għandhom l-eruq tagħhom fl-imħabba t'Alla li hija msawba fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu u fix-xhieda li għandna nagħtu għal din l-imħabba fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew inħobbu kif Ġesu ħabna u dan ifisser li ma ninalqux fina nfusna fil-problemi tagħna, fl-idejat tagħna, fl-interessi tagħna, f'din id-dinja żgħira li tant iġġibilna ħsara, imma noħorġu u mmorru niltaqgħu ma' min jeħtieġ attenzjoni, modrija, għajnuna biex inwasslulhom qribhom l-imħabba mħeġġa u ħerqana ta' Alla u dan nagħmluh b'ġesti ta' delikatezza, interess sinċir u imħabba. Il-fedeltà għal Kristu u l-Evanġelju tiegħu biex inwassluh bil-kelma u bil-ħajja filwaqt li nagħtu xhieda tal-imħabba t'Alla bl-imħabba tagħna, bil-karità tagħna lejn kulħadd. Dawn huma l-eżempji li jdawlu u t-tagħlim li joffrulna l-qaddisin imxandra llum, imma fl-istess waqt iqajmu wkoll mistoqsijiet lil ħajjitna nisranija. Kif jien fidila għal Kristu? Jiena kapaċi li nuri l-fidi tiegħi bir-rispett imma wkoll bil-kuraġġ? Jiena attenta għall-oħrajn? Nittendi min huwa fil-bżonn, naraf kulħadd aħwa li rrid inħobb? Ejjew inġorru magħna dawn il-mistoqsijiet biex naħsbu fuqhom.
talba. Mulej Alla ta' missirijietna, imlina bix-xjenza tas-salib li biha żejjint lil Beata Marija Mercedes Pratt fil-waqt tal-martirju. Għatina għat-talb tagħha li dejjem infittxu lilek bħala l-ogħla verità u nħarsu b'qalb sħiħa sal-mewt il-patt etern ta' mħabbtek imwettaq bid-demm ta' ibnek għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.